Ġiet imnedija konsultazzjoni pubblika sa 28 ta' Ġunju li ġej dwar strateġija ġdida l-edukazzjoni diġitali sal-2030. Dan id-dokument qed jara pjan ħaj u tanġibli li jirrifletti l-bżonnijiet u l-aspirazzjonijiet tal-edukazzjoni f'pajjiżna, dak ta' dinja aktar diġitali. Waqt nedija uffiċjali ta' din l-istrateġija l-konsultazzjoni ġie spjegat li din tiddeskrivi 4 pilastri, b'14 il-miżura li jiġu segwiti minn 79 nazzjoni, li kull waħda minnhom jinfassla biex titrasforma l-edukazzjoni u tipprepara lill-istudenti għas-suċċess fl-era diġitali. L4 pilastri bbażaw fost oħrajn fuq l-involviment tal-istudenti, tal-edukaturi, il-ġenituri u li jitjiebu ir-riżorsi diġitali. Ma' One News tkellem id-direttur inkarigat minn din l-istrateġija Nila Tard li qal li l-aktar ħaġa li tispikka minn din l-istrateġija hi li l-miżuri li se jiġu implementati jolqtu lil kull persuna li għandha x'taqsam mal-qasam edukattiv f'pajjiżna. L-iktar ħaġa importanti hija li fejn qabel id-diġital kien meqjus bħala ekstra. Issa ħankunu qed nabdejtjaw il-learning outcomes tal-suġġetti tagħna fejn inti ikollok tuża affarijiet diġitali biex eżempju tallem il-mezz, tallem il-Malti. Tard spjega li l-pass li jmiss u l-konsultazzjoni pubblika, jiġifieri li issa se jisimgħu mingħand in-nies fejn jagħtu s-suġġerimenti tagħhom. Fil-fatt dan id-dokument se jkun disponibbli bil-Malti u bl-Ingliż fuq il-pjattaformi tal-edukazzjoni. Minn barra hekk ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jkunu qed iħabbru aktar informazzjoni dwar is-suġġett. Fil-ġranet li ġejjin ħankunu qed inħabbru data fejn aħna ħankunu qed nistiednu jiġifieri in-nies fej jiġu jagħtu l-feedback tagħna, ġifieri jkollna panel fej ħankunu qed nirċievu l-feedback tagħhom, neħdu nota ta' kollox, ġifieri huwa importanti kemm minn teachers, kemm minn studenti, ġifieri minn kulħadd, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar għax din hija tfal tagħna. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima tenna li din l-istrateġija mhijiex biss dokument imma impenn biex il-kompetenzi diġitali ikunu inkorporati fis-sistema edukattiva. Viżjoni tagħna hija propju li naraw u nassiguraw li t-tfal tagħna, żgħażagħ tagħna jilħqu dak li huwa l-iżvilupp sieħ tagħhom. U allura dan jinvolvi propju loti u l-arfin dwar il-ħiliet varji li huma neċessarji għat-tfal tagħna sabiex dawn ikunu suċċess fil-ħajja tagħhom, ikunu suċċess fil-karriri illi huma jażlu illi jaqbdu. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm ukoll is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni Matthew Vella li qal li biex tiġi żgurata l-effettività din l-istrateġija se tiġi monitorjata u evalwata b'mod sistematiku.